Tajna biex nagħtu rendikont tal-sitwazzjoni dwar il-COVID għaw Malta. Mela, il-bieraħ komplejna nżidu iktar swabbing mit-ċentri li għandna u anka minn Mater Dei u anka minn ċentri tas-Saħħa u għamilna 738 swabs. Minn dawn kellna 8 li ġew konfermati bħala pożittivi u fosthom kellna 7 li huma ta' trasmissjoni lokali. U każ wieħed li kien relatat ma' każ ieħor li konna notifikajnikom il-bieraħ li kien relatat ma' safar. Bħalma qegħdin taraw, in-numru ta' swabs li qegħdin nagħmlu dejjem qegħdin inżidu li hija l-istrateġija tagħna li aħna naqbdu l-każijiet kemm jista' jkun malajr nkun nistgħu niżolawhom nagħmlu l-contact tracing ħalli jekk nkun nistgħu nsibu l-każijiet li qed ikollna. Fatti aħna sa issa għamilna total ta' 8,297 swabs. It-tmien każijiet li għandna llum huma kollha f'qagħda klinika li hija tajba u bħala s-sitwazzjoni tal-każijiet li kellna għad għandna dawk iż-żewġ pazjenti li għadhom qegħdin l-ITU, wieħed għadu qiegħed fuq il-ventilator, però s-sitwazzjoni klinika tiegħu qiegħda tmur għall-aħjar bil-mod il-mod u każ ieħor li għadu qiegħed jiġi monitored l-ITU. Għandna 10 pazjenti fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei u għandna 16 il-każ ieħor li qiegħed is-St. Thomas Hospital u l-oħrajn kollha qegħdin jiġu rikoverati fid-dar tagħhom. Minn dawn it-tmien każijiet li kellna l-bieraħ għandna l-ewwel każ hija ta' persuna marra Maltija ta' 22 sena li din kienet tiġi minn persuna li l-bieraħ kellna diġà notifikat li dil-persuna kienet marret holiday il-Marokk. Allora din qbadnija permezz tal-contact tracing, aħna konna diġà poġġejna li dil-familja f'kwarantina, allura hemmhekk issa għandna case li huwa contained. Tiftakru wkoll il-bieraħ kont semmejtilkom li f'każ ta' dawn il-każijiet qegħdin nagħmlu wkoll informazzjoni lil dawk in-nies li marru fit-tur ħalli jekk kien hemm xi każijiet oħra nkun nistgħu wkoll naqbduhom. Il-każijiet l-oħra li kellna kienu ta' trasmissjoni lokali. Għandna raġel li huwa ta' nazzjonalità Filippina li ta' 36 sena li ma kienx imsiefer u ma kellux kuntatti sa fejn jafu ma' każijiet li huma pożittivi. Beda bis-sintomi fil-25 ta' Marzu kellu deni u kellu diarrea, ġieli qegħdin naraw każijiet ukoll li jibda jkollhom ftit diarrea, u dan kien mar ftit ix-xogħol u hemmhekk qegħdin nagħmlu l-contact tracing ta' fuq ix-xogħol tiegħu però mhumiex ħafna nies fuq ix-xogħol. U nies li jgħixu miegħu kienu biss tnejn. Każ ieħor huwa ta' raġel Malti ta' 48 sena li anqas ma kienx imsiefer, beda bis-sintomi fil-31 ta' Marzu u koll dan kellu diarrea u dal-persuna kien mara x-xogħol waqt li kellu s-sintomi, allura hemmhekk qegħdin nagħmlu contact tracing fuq il-post tax-xogħol, infatti sa issa batna 7 min nies bi kwarantina u anka kellna kollaborazzjoni tajba ħafna fuq dan il-post tax-xogħol fejn sar tara cleaning tal-post ukoll. Kenna raġel Malti ieħor ta' 27 sena li ma kienx imsiefer anqas u beda bis-sintomi ta' sola fit-30 ta' Marzu, dal-persuna wkoll kien qiegħed tax-xogħol u allura aħna għamilna l-contact tracing ta' fuq il-post tax-xogħol u hemm 4 impjegati li poġġejnihom f'kwarantina. Id-dar kellu persuna oħra li wkoll issa qiegħed f'kwarantina. Kellna marra ta' 59 sena li din kellha kuntatt ma' każijiet oħra, żewġ każijiet oħra konfermati fil-familja li kienu relatati ma' trasmissjoni lokali. Allura hekk aħna għadna cluster ta' 3 min nies u dawn kienu diġà qegħdin f'kwarantina. Każ ieħor ta' trasmissjoni lokali hija ta' mara Maltija ta' 43 sena li din bdi bis-sola fit-18 ta' Marzu u mbagħad fis-27 ta' Marzu żviluppat id-diarrea. Hi ma kienx taħdem u qegħdin nagħmlu contact tracing tal-membri tal-familja. Għandna każ ta' mara Maltija ta' 26 sena li hija healthcare worker li din ma kienx imsifra barra u allura bdiet bis-sintomi fit-28 ta' Marzu kellha deni, griżmeja u ġawa u imnieħer raqattar. I kienet fuq il-post ta' xogħol il-ġurnata ta' qabel, allura hekk aħna qegħdin nagħmlu il-contact tracing ta' l-impjegati li kienu magħha fl-istess shift u dawn diġà qegħdin f'kwarantina mill-ewwel kif aħna sirna nafu bil-każ u anke qegħdin inħarsu lejn il-pazjenti ħalli naraw jekk għandhomx sintomi u fejn hemm bżonn ikun nistgħu nagħmlu wkoll is-swabbing li hemm bżonn. Bħalma qegħdin taraw
Issa n-numru ta' każijiet li qed ikollna bit-trasmissjoni lokali bil-mod il-mod dejjem qegħdin jiżdiedu xi ħaġa li nistennewha, in-numri jvarjaw u bħalma qegħdin taraw ukoll anke s-sintomi ġieli qegħdin ivarjaw, jiġifieri għandna l-maġġor parti tal-każijiet li jkollhom sintomi li huma respiratorji. Imma ġieli qed ikollna xi każijiet oħrajn li pereżempju qed jaffettwa s-sistema gastrointestinali fejn ikun hemm diarrea u ġieli anke remettar u anke dak in-nuqqas ta' xam u anke nuqqas ta' toma. Ġifri hawnhekk aħna qegħdin nagħmlu l-appell tagħna l dawk in-nies li qegħdin jaraw li jkollhom sintomi akuti li jċemplulna fuq il-111 hemmhekk hemm il-professjonisti li jkun jistgħu jiddiskutu magħkom is-sintomi u fejn ikun hemm bżonn aħna nirreferukom anke għat-testijiet. Aħna t-testijiet qegħdin nwessaw kemm nistgħu ħalli dawk in-nies li għandhom is-sintomi nkun nistgħu naqbduhom mill-ewwel u bekk aħna nkomplu nikkontenjaw is-sitwazzjoni. Li nixtieq nappella wkoll li min iċemplilna fuq il-111 importanti li jkun jista' jtina mobile number jekk mhux tiegħu ta' xi ħadd li huwa qarib tagħhom ħalli aħna nkun nistgħu nikkontattjawkom mill-ewwel, speċjalment meta jkollna riżultati ħalli aħna nkun nistgħu nibdew bil-investigazzjoni u anke intkom tkun tistgħu tkomplu ssegwu wkoll il-kura medika tagħkom. Grazzi. Dun mistoqsijiet? Ruth Castillo TVM. Tismani, all right? Hello, Ruth. Hi. Mela, min barra swabs li qed jittieħdu qed ikun hemm każi fejn it-tobba jitolbu li jkun hemm li titieħed anke CT scan kemm persuni li jkun hemm suspett li għandhom il-COVID-19 jew li jkollhom diġà il-virus biex isir monitoring tas-sitwazzjoni. U wkoll mistoqsija li qed jistaqsuna il-posta biex nikkjarifikaw hija safe hemm xi istruzzjonijiet li jridu jittieħdu għandek tiftaħ il-posta mill-ewwel tħalli għal ftit jiem qabel tiftaħha, x'inhu rakkomandazzjonijiet? Fuq is-CT scan huwa mezz ieħor ta' investigazzjoni li jsir meta inti jkollok pazjenti li propju jidħlu l-isptar. Infatti, kellna każ semmejtulkom ta' persuna li kellu CT scan kellu xi ftit changes li jistgħu jindikaw li huwa COVID, però dan ikun ħareġ negattiv. F'dik is-sitwazzjoni aħna nibqgħu nittrattaw il-pazjent daqs kieku qisu kien COVID, kemm min-naħa ta' kura imma anke min-naħa ta' saħħa pubblika. Skont il-case definition li tagħmilna rakkomandazzjoni fuq għal-aqda dinja tas-saħħa f'każijiet bħal dawn ma jiġux każi li huma konfermati, allura ma jkunux fin-numri li nkun qiegħda nagħtikom jiena. Però l-iktar ħaġa importanti għalina mhumiex in-numri, l-iktar ħaġa importanti hija li inti l-pazjent kun tista' tieħ il-kura medika li hemm bżonn u anke min-naħa ta' saħħa pubblika li aħna nkunu investigajna lil persuni, investigajna lil kuntatti tiegħu u aħna nagħmlu dak il-contact tracing li hemm bżonn. Fuq situazzjoni tal-posta, aħna importanti dejjem qegħdin nagħmlu rakkomandazzjoni tu anke qed naħdmu ma' l-entità ta' Multipost fejn isir importanti ħafna fejn ikun hemm l-iġena li hija regolari. Huwa importanti wkoll li nies jekk jirċievu posta minn barra minn Malta, tajjeb li jekk din m'għandekx daqshekk bżonna, inti tħallija ftit fil-ġemp għaliex nafu li dan il-virus jekk seta' kien hemm kontaminazzjoni. Ġeneralment il-virus idum bejn 24 to 72 hours. Ġifieri tħalli l-posta fil-ġemp jekk mhijiex xi ħaġa urġenti għal ftit ħin, hemmhekk inti tkun tista' tassigura li jekk kien hemm xi kombinazzjoni li kien hemm il-virus dan ikun laħaq miet. Grazzi. Jessica? Hi, Jessica, Jana from the Times of Malta. Tsmawni. Iva. Hi, Mela. Professor, as the Superintendent of Public Health, do you believe the spring hunting season should go ahead? Yesterday you told us that it was under assessment, so has there been any conclusion to this assessment? And my second question is regarding the wearing of masks in public spaces. Some countries seem to be revising their original recommendation that masks shouldn't be worn. Will Malta be considering any revisions of that sort? Okay. Mela, fuq il-kaċċa jekk issirx jew ma jsirx mhix deċiżjoni ta' saħħa pubblika bħala Supretendent ta' saħħa pubblika bħalma tafu fuq il-medja hemm l-Ornis li tieħu din id-deċiżjoni r-rol huwa dak hemmhekk tal-Ornis min-naħa ta' saħħa pubblika l-importanti min-naħa tagħna hija li aħna nżommu ma' dawk il-rakkomandazzjonijiet li qegħdin nagħmlu li inti jkun hemm is-social distancing u li dawk in-nies li jkunu vulnerabbli importanti li huma ma jkunux qegħdin barra imma jilimitaw it-tranġitt tagħhom ta' barra biss għal dawk li huma vera bżonnijiet.
Fuq rigward tal-maskli aħna qegħdin f'kuntatt dirett kemm mal-ECDC u anke mal-Aqda Dinjija tas-Saħħa fejn aħna qegħdin insegwu dak li qed jagħtu l-pariri l-Aqda Dinjija tas-Saħħa, però wkoll qegħdin naraw is-sitwazzjoni f'pajjiżi oħrajn bħalma semmejt tajjeb inti li naraw x'kien l-impatt ta' l-użu tal-maskli kemm fil-komunità u anke f'sitwazzjonijiet speċifiċi. Grazzi. Carl? Hi, Carl from the Multi-Independent. Today, the Multi-Independent, we had a story about people who are receiving letters and they have passed away for quite a long time, for example, even 20 or 30 years. What happened in this regard? And what are the health authorities doing with regards to people who are still going to work but have to stay in a group of more than 3 people? Fil-rigward tal-itri li batna biex nfakru dawn huma aħna ħriġna mid-databases li għandna kemm mis-CDB tal-Gvern kif ukoll mid-databases tagħna tal-mediċini li aħna rajna min kienu dawn in-nies li huma vulnerabbli u hemmhekk aħna għaddejna dawn l-itri biex ninformawhom biex huma jaqgħu taħt il-sitwazzjoni ta' każ ta' vulnerabilità. Iva, sfortunatament, aħna provajna nagħmlu kemm nistgħu il-cleaning min-naħa tagħna ta' forsi nies li kienu diġà mietu, però jista' jkun li kien hemm hemm xi ftit nies li qegħdin fuq is-CDB li propju kienu mietu u għadhom jidhru fuq is-CDB. Ġifieri hemmhekk hija sitwazzjoni ta' cleaning ta' database li għandha tiġri, nixtiequ niskużaw ruħna ma' dawk il-nies li setgħu irċivew xi jitra min-naħa tagħna li forsi l-qarrab tagħha jkunu mietu u nitolbuhom li jagħmlu kuntatt ukoll mal-Public Registry ħalli huma jkun jistgħu jiġu ammendati dawn id-dettalji li propju għad hemm dawn in-nies li għadhom qegħdin jidhru fuq is-CDB. Nicole? Hi, Nicole minn Newsbook. Kif inhi il-kerv f'Malta meta mqabbla ma' dik f'pajjiżi oħrajn? U mistoqsija oħra, impjegat ta' kumpanija li komunikajna magħkom dwar aktar kmieni qed jgħid li wieħed mill-kollegi tiegħu għandu l-coronavirus li ma tieħdu l-ebda miżuri ulterjuri. Ġurnata xogħol normali malqux biex jagħmlu diżinfettazzjoni imma dan il-persuna uża l-istess toilet, uża l-kantin, qed tinvestigaw dan il-każ u x'suppost tagħmel kumpanija jekk irriżulta li wieħed mill-impjegati tagħha hu pożittiv. Situazzjoni mela bħal kerv aħna bħalma qegħdin taraw bil-mod dejjem tilajn il fuq xi ħaġa li hija mistennija. Aħna lan tagħna huwa li kemm jista' jkun il-kerv tagħna tibda tila bil-mod ma tkunx dak ix-sharp increase li nilħu peak li huwa għoli ħafna ħalli jekk inkun nistgħu in-nies li għandna li jimirdu jkunu kemm jista' jkun iżommuhom baxxi imma wkoll li jekk aħna jkollna bżonn li nies jidħlu l-isptar u jkollha jkollhom bżonn sodda tal-IT u jkollna biżejjed biex aħna nkun nistgħu nikkenterjaw għan-needs li hemm. Fuq post ta' xogħol semmejtikom diġà li kellna diversi postijiet ta' xogħol, fuq post speċifiku dawn aħna nagħmlu l-contact tracing. Il-contact tracing nagħmluh billi naraw bħala risk assessment dawk in-nies li setgħu ġew esposti għal persuna waqt li għandu s-sintomi. Aħna nieħdu additional measure li anke mmorru sa ġurnata qabel il-persuna jkun beda bis-sintomi. Aħna wkoll naħdmu mal-kumpaniji ħalli jekk il-persuna jkollu sintomi waqt li jkun qiegħed fuq il-post tax-xogħol, hemmhekk isir il-cleaning tal-post fejn propju hemm bżonn. U dak kien li ġara f'dan is-sitwazzjoni u allura hemmhekk aħna ħassejna li m'hemmx għalfejn kellha bżonn jagħlaq dan il-post tax-xogħol għaliex il-cleaning seta' jsir waqt anke li kien hemm il-ħidma għaddejja. Claudio? War nofsinhar tajjeb, Prof. Gawġi, Claudio Kolejrom il-Ġurnal Orizzont. Żewġ mistoqsijiet. L-ewwel kien hemm konkurrenza min-naħa tal-pubbliku wara l-aħbar li f'wieħed mill-istabbiliment tal-idil kien hemm impjegat pożittiv għal COVID-19 u t-tieni kemm hemm persuni kemm huwa n-numru ta' persuni infettati fuq il-post tax-xogħol u jekk hux inkwetanti li dawn qed jiżdiedu. Mela, fuq il-post tal-idil tajjeb aħna kellna diversi nies li ċemplulna tajjeb fuq dan is-sitwazzjoni fejn aħna konna diġà għamilna l-appell għal dawk in-nies li marru jixtru minn dan l-istabbiliment u
kienu qegħdin hemmhekk waqt li l-persuna kellu s-sintomi. Aħna hemmhekk għamilna risk assessment ta' kull persuna li ċempel ħan naraw kemm propju dammu l-kuntatt mal-persuna. Però hemmhekk jirriżulta li l-kuntatt li kellhom in-nies ikun minimu ħafna, allura ma jkunx hemm iżjed riskju. Però aħna xorta qegħdin nitolbu dawn in-nies biex huma jibqgħu jimmonitorjaw istat ta' saħħa tagħhom u jekk ikollhom is-sintomi nkun nistgħu aħna wkoll nirreferuha mat-testijiet li hemm bżonn. Sfortunatament iva bħalma qegħdin taraw anke mir-randi konti li qed nagħti propju llum u anke f'ġranet oħra qegħdin naraw li jkun hemm nies li sfortunatament qegħdin jibqgħu jmorru x-xogħol avolja jkollhom ċerta sintomi. Vera sintomi huma ħfief, però l-appell huwa li jekk ikollok sintomi importanti li toqgħod id-dar. Toqgħod id-dar iċċempel il-helpline tagħna ħalli aħna nkun nistgħu nagħmlulek is-swabbing. Sakemm inti tmur biex tagħmel it-test, importanti li ma tidħolx għax-xogħol, importanti li ma tmurx fejn qraba oħrajn u anke sakemm tkun qed tistenna t-test. Importanti wkoll li ma tersaqx lejn nies oħra ħalli hemmhekk aħna naqsu kemm jista' jkun il-firxa. Kurt? Prosgawċi, nsellimlek. Żewġ mistoqsijiet, waħda marbuta ma' di li għadu kif saqsi Claudio, il-kwistjoni tal-lidl taħal safi. ċemplu l-na xinis li kienu għamlu xirja f'dawk il-jumej li indikajtu intkom. U ovvjament il-mistoqsija jisma, x'għandi nagħmel din ix-xirja? Għandi niddiżinfetta l-oġġetti li xtrajna mill-supermarket, ma nafx jekk hemm xi parir li tistgħu tagħtu f'dak is-sens. U t-tieni mistoqsija, inti titkellem fuq sintomi akuti. Issa nafu li dan huwa żmien tal-hay fevers, ta' min ibati bis-sinuses, etc. Li għal ħafna minnhom dawn huma sintomi normali li jkollok xi runny nose, blocked nose, etc. Dawn ukoll indikat li ċemplu l-111 biex jekk kollhom minn dawn is-sintomi? Iva, aħna ilna dejjem bir-rekomendazzjoni dwar prodotti għaliex nafu dal-virus prinċipalment u jgħix ġal-ġisem tal-bniedem. La darba joħroġ fuq oġġetti oħrajn, aħna nafu li jdum bejn 24 to 72 hours. Allura ilna dejjem bir-rekomendazzjoni mhux biss f'dan il-każ li dawk in-nies li jagħmlu x-xirja tagħhom għandhom żewġ options jew ħalluha fil-ġemp jekk inti jkunu oġġetti li ma jmorrux u tħallija 3 ijiem ħalli mbagħad tippustja lura fil-kabords tiegħek wara li għaddu 3 ijiem fejn nafu li l-virus mbagħad ġeneralment ħajkun qiegħed imur. Inkella li huma jimsħu dawn il-prodotti tal-ikel qabel ma jippustjawhom posthom. Fuq il-mistoqsija iva nifmu li bħalissa jkun hemm ħafna nies li jista' jkollhom ċertu sintomi ta' irjaħat oħrajn jew inkella anke sintomi ta' allerġiji. Il-persuna li jkollu l-allerġija ġeneralment ikun jaf x'sintomi jkollu s-soltu. Allura dawk in-nies li jaraw xi differenza fis-sintomi jew inkella jħossuhom iktar qajjinin, pereżempju sintomi li s-soltu ma jkunux qegħdin hemmhekk f'allerġija jew inkella sinjal ta' deni, hemmhekk iva jekk ikollok dawn is-sintomi importanti li iċemplulna ħalli aħna nagħmluhom it-test ta' swab. Però anke jekk ikollkom xi diffikultà ma tkunux ċerti, tiddejqu xejn, iċemplu il-helpline għax aħna qegħdin hemmhekk biex inkun nistgħu ngħinukom. Mojra? Nsellim lek Prosgawċi. L-ewwel ħaġa xtaqt naqa' punt ta' kjarifika. Fil-bidu inti qed li kien hemm 8 każi. Però minn meta ħadna bdiet issemmi l-ismiet ta' min qawm x'ismiet min huma l-persuni, ħadna nota li 7 semmejt każijiet. U t-tieni mistoqsija għaddew kważi 4 ġimgħat minn meta kellna l-ewwel każ pożittiv f'pajjiżna. Però minn dak narlaw 2 biss għadhom fiequ. Naraw pajjiżi oħra fejn ikollhom rati ta' fejqan ħafna iktar għoljin minn pajjiżna. Tista' forsi tgħidilna x'inhi raġuni li qed tkun hekk f'pajjiżna? Iva, is-sitwazzjoni kellna 7 każijiet illum, jiġifieri kellna 6 li kienu ta' trasmissjoni lokali, kellna 6 ta' trasmissjoni lokali u każ wieħed li kien relatat ma' safar barra. Semmejt 8 fil-bidu għaliex kellna positive swab ieħor ta' persuna li kien diġà tested positive qabel tajjeb u dan reġa' repeta. Allura lina illum kellna 8 cases li huma pożittivi imma 7 każijiet li huma new cases. Ġif punt ta' klarifika. Jonathan? Good afternoon, Professor Gauci, Jonathan Chile from Locomotive here. 2 quick questions. First off, a school in Zabbar is being used to produce face shields with the support of the education minister. Are these face shields effective and do the health authorities plan to use them? And secondly, this morning footage was released showing an angry woman shouting at you as you were leaving PBS recently. What's your reaction to this and what is it? Mela,
Fis-sitwazzjoni tal-każ li ġara l-bieraħ dak qiegħed qed jiġi investigat mill-pulizija, allura ma nistax nikkomment iktar. Grazzi. Samuel? Xtaqt nistaqsik, il-Deputat Prim Ministru aktar kmin illum ħabbar li żdiedet il-kapaċità ta' labs li jkollhom iktar swabs, jekk mhux se jiżballa għal 800. Qed tistennew issa li jiżdiedu n-numru ta' każijiet diment li ovvjament se tistgħu tagħmlu iktar testing. U mistoqsija oħra, taħseb jew forsi għandkom indikazzjoni ta' nies li jista' jkun li għandhom il-coronavirus bħalissa però għal xi raġuni jew oħra forsi raġunijiet ta' biża' ma marrux sabiex jagħmlu testing? Iva, mistoqsijiet importanti ħafna. Din l-istrateġija tagħna hija li dejjem inkomplu nżidu iktar it-testijiet li qegħdin nagħmlu. Issa għandna l-kapaċità fejn nistgħu nagħmluhom għaliex għandna 3 hubs u għandna wkoll il-kapaċità fil-laboratorju li jista' jlaħħaq għal iktar testijiet li nistgħu nagħmlu. Iżjed ma nagħmlu testing aħna iżjed qegħdin naqblu l-ċans li nistgħu naqbdu iktar nies li għandhom li jkunu pożittivi. Allura hemmhekk inti tista' tikkontenja s-sitwazzjoni. Din hija strateġija li ħafna pajjiżi qegħdin jaħdmu biha. Li inti meta tikkumplementa wkoll il-miżuri l-oħra li ħadna ta' physical distancing, hemmhekk aħna nkun nistgħu iżjed nikkontrollaw is-sitwazzjoni. It-tieni mistoqsija hija xi ħaġa li wkoll tippreokkupana li jista' jkun hemm nies li mhumiex qegħdin jiġu biex aħna nkun nistgħu nagħmluhom it-testing. Jien nappella n-nies li dawk li għandhom is-sintomi importanti li tiġu għaliex meta aħna nagħmlulkom it-test jekk joħroġ pożittiv aħna nkunu qegħdin nieħdu ħsieb il-kura medika tagħkom. Ma tistax tkun taf kif ħajkun il-progress ta' din il-marda. Nafu li din il-marda ġeneralment ikun hemm iktar komplikazzjoni f'nies anzjani jew nies li huma iktar vulnerabbli. Però bħalma qegħdin naraw mill-epidemioloġija ta' barra minn Malta, sfortunatament ġieli kien hemm xi ftit każijiet anke pereżempju ta' nies li huma żgħar jew inkella m'għandhomx mart kroniku li wkoll marru għall-ar. Allura aħna hawn Malta għandna l-vantaġġ pajjiż żgħir biex tasal sat-testing hub huwa qrib ħafna biex ikollok ir-riżultat huwa malajr. Jekk tħares lejn barra minn Malta idumu ġran qed jistennew biex huma jkun jistgħu jagħmlu test. Aħna qegħdin inqarbu dawn is-servizzi bħalma dejjem għamilna lejn il-poplu. Ġifieri l-appell huwa iva jekk għandek sintomi kellimna ħalli aħna nagħmlulek it-test, ma nqogħdux niddejqu u anke hemm xi ħaġa oħra li importanti hija li dawk in-nies li joħorġu pożittivi m'għandhomx għalfejn ikollhom timbru. Aħna qegħdin naraw li sfortunatament ġieli qed tkun hemm stigma fuq dawn in-nies li huma pożittivi. Din m'għandix tkun. Dan huwa virus ieħor bħal ħafna viruses oħrajn, bħalma taqbdek l-influenza tista' taqbdek ukoll il-COVID, allura importanti li dawn nies jiġu supported u mhux stigmatized. Grazzi.